Fil-programm Papers kien ippreżentat minn Nigel Vella, l-espert tas-sondaġġi Herman Schiavone qal li mir-riżultati tas-sondaġġi ma rriżulta ebda ċaqliq ta' votanti li wrew l-intenzjoni li jbidlu l-vot tagħhom minn partit għal ieħor. Fiż-żewġ surveys huwa li m'hemmx shifts minn partit għal ieħor, il-shifts li qed ikun hemm jikkanċellaw il xulxin. Dan huma riżultati tajbin ħafna għal Partit Laburista. Il-Ministru Jonathan Attard qal li r-riżultat tas-sondaġġi juri kemm is-sitwazzjoni fil-Partit Nazzjonalista ftit li xejn inbidlet minkejja kap ieħor nazzjonalista. Irrefera l-istqarrija mill-Malta Today fl-aħħar jiem li persuna involuta fl-istħarriġ tal-Malta Today sab ruħu fit-tim tal-kap tal-Oppożizzjoni b'referenza għal Simon Mizzi. Bħal da żmien sena dal-istess survey kien qed jagħti lill-Partit Laburista kien minn taħt b'12,000, ġifier Bernard Gregg kien ħajerbaħ kieku l-elezzjoni saret l-għada b'12,000. Sena wara, anqas minn sena wara, f'Ġunju, rajna distak ta' xi 39,000. Riżultati li wassalu mbagħad ċaqliq fil-Partit Nazzjonalista. Min-naħa tiegħu Dr. Schiavone spjega li l-istħarriġ tal-Professur Marmara juża metodu li tqarreb iktar kif bħalissa n-nies biħsibhom jivvutaw fl-elezzjoni ġenerali u lil min jippreferu jmexxi l-pajjiż. Il-metodoloġija li juża il-Professur Marmara li tissejjaħ il-multiple imputation techniques. Tajjeb, tagħti valur lil dawk in-nies illi ma jweġbux minn mistoqsijiet oħra. U allura l-istorja dejjem urietna illi il-Professur Marmara ikun eqreb ta' xinija l-istampa milli tal-Malta Today. Il-Ministru Byron Camilleri qal li fil-waqt li bħala politiku jħares lejn is-sondaġġi, madankollu l-Gvern irid jiffoka fuq kif se jkompli jimplementa l-manifest elettorali u kif għandhom jiġu indirizzati l-isfidi tal-pajjiż. Fuq naħa jaraw Prim Ministru illi meta jiġu għad-deċiżjonijiet l-aktar ibsin dejjem kien hemm ma ddejjaqx jieħodhom. U jieħodhom id-deċiżjonijiet, ma damx tliet ijiem biex jaħtar min ħajitkellem fuq min, jieħu d-deċiżjonijiet. U fuq naħa ieħor illi għall-ħares ikun fil-gvern, għaliex hemmhekk għandek problemi kbar. Id-diskussjoni saret fl-isfond ta' rapporti li deru fil-gazzetti tal-ħadd bil-Malta Today tajt li l-Prim Ministru kompla jikkonsolida l-fiduċja tiegħu meta mqabbel mal-kap tal-Oppożizzjoni bi 13% distak bejniethom. L-istħarriġ tal-Professur Marmara juri li l-opinjoni pubblika għadha favur il-Partit Laburista b'distak b'saħħtu ta' 25,000 vot fuq il-Partit Nazzjonalista.